Paċi miegħek lilek li se segwi dan il-programm. Nibdew billi insejħu Trinità Qaddisa fostna fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Jien Sister Teresa Camilleri Soru Agostinjana li bil-għajnuna Alla erġajna l-tqajna l-darbohra biex ngħaddu flimkien din l-iskeda. Din id-darba il-programm se jkun hekk f'xandira diretta kull nhar ta' ħamis mill-11 sa nofsinhar. Ix-xandira jkollha ripetizzjoni kull nhar ta' Sibt fil-5:30 ta' filgħodu. Mistiedna miegħi għandi lil Romina li żgur m'għandix bżonn ta' ebda introduzzjoni. Romina hija volontira li tagħti l-kontribut tagħha bil-ħeġġa u bl-imħabba dejjem preżenti kull nhar ta' ħamis waqt il-programm Kuntatt. Kollha tafu kemm tagħmel ħilitha biex titmakom verament tajjeb spiritwalment. Jien minn qalbi nirringrazzjak Romina li aċċettajt li tkun magħna f'din l-iskeda. Romina se tkun it-tekniku tagħna u anki sa tagħti sema billi meta jasal il-waqt taqranna s-silta mill-Vanġelu li nkunu sa nirriflettu fuqha waqt il-lezzjo divina tagħna. Grazzi bil-ġdid sa Romina. Jina l-pjaċir tiegħi, Sister Teresa, nirringrazzjak hekk anke li għażiltni biex flimkien hekk inkomplu nevanġelizzaw permezz ta' dawn il-programmi. Grazzi lilek. Inkomplu hekk wara iżjed tard issemmi anki sa niftħu l-linja tat-telefon. Però hekk nixtieq li nirriservaw it-telefonati għal min ikun irid jaqsam xi ħaġa magħna dwar is-suġġett li nkunu sejrin nittrattaw dwaru. Min jixtieq irressaq kux ħsieb sabiħ, xi kelma, frażi li tkun laqtitu, xi talba ta' tifħir jew ringrazzjament. Dan nistgħu hekk nagħmluh minn issa stess anki permezz ta' SMS li issa Romina tina n-numru tal-SMS. Nistgħu wkoll eħen inkludu fl-SMS tagħna intenzjonijiet tat-talb ukoll mela le, però tħallux għall-aħħar ħalli ikollna ċans inwiġbukom. Issa żissemmi jekk nixtieq ninġabru ħalli ngħidu talba lill-Ispirtu Santu li tingħat fil-bidu tal-lezzjo divina. Ejja Spirtu Qaddis, umlini bil-qawwa tal-preżenza tiegħek. L-istess kif nhar l-Għid il-50, inti kont imlejt lill-ewwel insara. Ejni nitbattal minn dak kollu li hemm ġewwa fija, mill-pjanijiet u l-proġetti kollha li nagħmel għalija nnifsi u għall-oħrajn, għax bekk biss inkun nista' nilqa' aħjar il-kelma li se tagħtini. Dawwa li moħħi biex nifhem il-messaġġ li għandek għalija u kif biss li qalbi biex inwettqu f'ħajti u f'dik ta' ħuti dan itolbu għall-akbar glorja tiegħek. Amen. Grazzi Romina. Il-programm ġdid tagħna eżis semmija iġib l-isem Sejjaħtilkom ħbib. Min sejħilna ħbib min? Li Mgħallem tagħna Ġesu. Illum se nippruvaw f'din l-introduzzjoni naraw min hu dan Ġesu u x'għamel għalik u għalija. Ġa jurik l-imħabba tremenda tiegħu fil-kelmiet Sejjaħtilkom ħbieb. Insibu dawn iż-żewġ kelmiet li jferħulek lil qalbek fil-Vanġelu ta' Ġwanni kapitlu 15 vers 15. Hekk insibu lil dan Ġesu li Mgħallem tagħna fil-ħajja pubblika tiegħu mod speċjali ftit qabel ma waslet is-sija tiegħu biex joffri ruħu għalik u għalija kien spiss jiftaħ qalbu mad-dixxipli. U illum eżis semmija irrid lili u lilek biex magħna jiftaħ qalbu wkoll mill-ġdid. Kien spiss itenni kliem ta' faraġġ lill-apostli u lill-folla miġbura madwaru. Imma llum propju irid jerġa' jtennihom dawn il-kliem ta' faraġġ lili u lilek. Isibgħu xi wħud mis-sentenzi li jikkommovuk li ħarġu minn fhom li Mgħallem tagħna Ġesu meta kien hawn fostna. Għalilhom tħallux qalbkom titħawwad. Għal darb'oħra f'dar missieri hemm ħafna għamajjar. Sentenza oħra li tferħek sejjer inħejjilkom post. Għalilhom ukoll tinsewx eżis semmija illum dawn qed jgħidhom lili u lilek. Għallhom fejn inkun jien nixtieq li tkunu intom ukoll araw xi kliem ta' kuraġġ. Tibżawx,
Ma nħallikomx il-tima jindal-waqt nitlaq għalilhom, imma se nitlob lil missieri biex jagħtikom avukat. Sentenzi ġveru li juruk li mħabba sinċira li għandu dan Ġesu għalik u għalija. Din l-iskeda l-mulejn nebbaħni biex nirriflettu fuq iż-żewġ kelmiet sbieħ sejjaħtilkom ħbieb. Ma jridx isejħilna qaddej għax qal il-qaddej ma jafx jagħmel sidu u aħna żissemmija. Nafu sew x'għamel għalina dan sidna Ġesu. Nafu minn xiex għadda. Ejja nistiednek biex din l-iskeda tħalli din is-sentenza ta' Ġesu tatik il-kuraġġ fil-ħajja tiegħek, timlik bl-entużjażmu, tħares il-qudiem lejn il-ġejjieni bil-fiduċja. Għax dan Ġesu Kristu dak li għallem 2000 sena ilu għadu jagħmlu l-istess illum u se jibqa' jagħmlu għal dejjem. Ejja nittimbraw din il-frażi qaddisa ġo moħħna u nisimgħu il-leħen qaddis ta' Ġesu jirrepetilek kontinwament. Jien sejjaħtlek, ħabib, ħabiba tiegħi. Eżis semmija, Ġesu huwa dak il-waħdini li jħobbna immensament. Ngħidu daqsxejn ta' storja żgħira li turina verament din l-imħabba, din it-tenerezza li għandu dan il-qaddis Alla tagħna. Mela kien hemm daqsxejn ta' tfajjel jismu Josef li kien qiegħed jimbotta b'kemm kellu saħħa ċangun. Kien kollu wara wiċċu aħmar peprin. Imma l-ġebla ma rridx tiċċaqla kienet ila wisq. Għadda missieru minn hemmhekk u gustah lil dak ibnu jimbotta ċangun daqsiex. Resaħ leħu qallu, Josef, qed tuża s-saħħa tiegħek kollha imma jien. Iva papa, kien pront wieġbu t-tifel m'intix qed tara kif sirt kolni qasra bil-għaraq. Imma l-papa ċaqlaq rasu qallu lebni. M'intix qed tuża saħtek kollha. It-tifel baqa' skantat ħares le għax tassew ma kienx baqalu aktar saħħa. Le bini tenna missieru. M'intix qed tuża saħtek kollha u ngħidlek għaliex. Għax inti ma staqsejtx lili missierek biex ngħinek. Tassew eżis semmija, is-saħħa tal-missier, issir ukoll is-saħħa tat-tifel malli dan isaqsi lill-papa biex jgħinu u l-papa jieħu pjaċir jgħin lill-uliedu. U ħafna drabi, eżis semmija, wisq drabi, jienu int jiġrinna l-istess ma' Alla bħalma ġara lil Josef ma' missieru. Quddiem ħajjitna bil-problemi kollha tagħha nippruvaw infendu għal rasna, nippruvaw immexxu bis-saħħa tagħna, nirraġunaw b'moħħna biss, u għalhekk nejjew u nsibu ruħna fl-aħħar tal-ġurnata mifluġin dejjem aktar weħedna, dejjem aktar qalbna maqtuha b'ħafna mistoqsijiet ibernu ġo moħħna. Kieku jħassra, nitalmu, nistaqsu aktar lill-missier tagħna, papa, li qiegħed fis-smewwiet ħalli jenna kieku il-ħajja tagħna issir aktar ħafifa u aktar sabiħa. U għaliex? Għax ma nkunux aħna biss bis-saħħa żgħira tagħna li nċaqalqu ċnagen tal-problemi li magħhom niltaqgħu tul ħajjitna, imma jkun hemm hu dan Alla papa li jċaqlaq ċnagen tal-problemi għalina. Jaħasra. Jalla matul din niskeda, nippruvaw nitalmu indaħlu aktar fil-ħajja tagħna. Kieku nemnu eżis semmija li Alla jimpurtaħ minni u minnek, mhux biss jimpurtaħ, imma jrid jindaħal fil-ħajja tagħna għaliex ħalli jenna. Għandu qalbu kbira wisq dan Alla tagħna. Ejjew tul dawn il-lezzju divina li bil-ġabra kollha se nagħmlu tul din l-iskeda li bdew inġarbu bis-serjetà li Alla qatt mhu il-bot mill-bniedem minni u minnek. Alla ma jridx u ma jistax joqgħod il-bot minna l-bnedmin. Għaliex? Sempliċi raġuni li lili u lilek ħobbna u jħobbna immensament.
Waħda miġbijat tassew qawwija li ċerti qaddisin kienu jużaw biex jippruvaw ifissru minnu verament Alla kienu jxebħuh maċ-ċerf. Għax iċ-ċerf meta jisma' l-karba tas-sieħba tiegħu u jifhem li hi midruba malajr imur ħdejha jżiel biha u jmellisa. U l-istess malli Alla jisma' l-karba tal-uġieħ tiegħi u tiegħek u jiċċaqlaq u jersaq lejk u lejja u jkun les saħansitra li jħammeċ idu anki bid-demm jekk ikun hemm bżonn ħalli jfejjaqni. U l-waħdini jeżis semmija li dejjem jaħseb tajjeb fuqi u fuqek. Il-ġerħa tiegħi u tiegħek issir il-ġerħa tiegħu. Eżis semmija. Din il-verità. Aħna qegħdin nomu fl-imħabba. L-arja li bħalissa qegħdin nieħdu nnifs biha hija imħabba ta' Alla u jekk tonqosna l-arja mmutu. Qatt irriflettejtu intom li dak kollu li hawn madwarna la safar isħab id-dinja kollox hu mimli dusija ta' Alla. Alla tassew il-ħin kollu jingħata. Jien stess u int aħna kapolavur tal-imħabba ta' Alla. Mhux biss ħalaqni għax iħobbni, imma tani ħafna u ħafna affarijiet li jiena neħodhom for granted. U rini kemm iħobbni pereżempju meta tani għajnejja, ħalqi, idejja, riġlejja. Mhux jien ta' qed inħaddem lil qalbi bħalissa? Mhux jien qed inħaddem lil moħħi biex inkellem lilek u biex inti tifhimni? Mhux jien qed inħaddem il-pulmuni, l-qalb, il-vini, id-demm, l-għada mis-sistema tan-nervituri. Kollox eżis semmija u xi ħaġa tal-għaġeb. Kollox ġie mogħti lili u lilek b'xejn. Dan hu l-maħbub waħdini tagħna. Ma l-problema hi li aħna qed ngħixu f'soċjetà li tajt li Alla huwa mejjed jew li ma jeżistix. U li aħna Alla, u allura forsi xi wħud jgħidu jiena nista' niddeċidi jien fuq ħajti, nista' noqtol, nista' nagħmel fattija. Warrabna lil Alla fil-ġenb u allura xejn ma għandu sens, kollox sar iddejjaqna u bħali taraw u tisimgħu ġveru is-sħana ddejjaqna, ir-riħ iddejjaqna, iż-żwieġ iddejjaqna, il-ħsejjes idejquna. Iskiet idejjaqna wkoll. Sirna ngergru wisq, sirna nies li maħna kuntenti mkien marell. It-tort kultant mhux tagħna l-kollox ta' għax is-soċjetà tagħna hija soċjetà kiefra. Iġġielna nibnu ħajjitna din is-soċjetà fuq il-flus, ix-xogħol, iġġielna dejjem inżidu u nipproduċu. Hekk il-bniedem sar magna, dejjem sejjer bla nifs ta' xejn. M'għandux ħin lanqas biex japprezza l-ħajja madwaru. Eżis semmija. Ejjew narfu nqedu lil Alla fiċ-ċentru ta' ħajjitna biex jirnexxilna hekku niftħu orizzonti sbieħ għalina. Dan l-istat ta' ħajja hekk jekk jirnexxilna nqedu verament lil Alla fiċ-ċentru ta' ħajjitna, ħajti u ħajtek tieħu direzzjoni differenti. Tgħix dik il-paċi vera li id-dinja ma tafx u mhix kapaċi tagħti. Tassew wieħed jista' jgħid li hawnhekk il-persuna tkun imlibsa balla u tom fl-imħabba tiegħu mhux biss fuq barra ma sal-ġewwieni nett tal-ispirtu tagħha u dan ikollok kemm ikollok slareb u problemi fil-ħajja. Qed nindunaw li f'soċjetà li aktar ma timxi l-qudiem f'dak li suppost u progress, anqas qed tħoss marell il-ħtieġa ta' Alla fil-ħajja tagħha. Eżis semmija, nifmu sew dan li sa ngħid. Barra minn Alla kollox u dwejjaq. Għaliex il-qalb ma tistax tikkuntenta ruħha jekk fiċ-ċentru ma tpoġġix lil Alla. Ejjew ma nkunux xhieda ta' wieħed mejjed milli ta' wieħed li qam mill-mewt. Il-luttu u r-rassenjazzjoni ta' ħafna nsara tifga tfittxija ta' min jixtieq jiltaqa' mal-ħajja
u mal-ferħ. Wow, isni qed inħoss lilek li qed tismani, issaqsi u tgħid, imma x'nista' nagħmel u ngħidlek. Ista' nkaxkar fl-istess triq li jien għaddejja bit-tama li din il-kummedja ta' ħajja tispiċċa malajr. Nista' però se nagħmel ħalli Alla jsir aktar importanti f'ħajti. Nitħabtu daqstant fil-ħajja għal flus semmija. Nistinkaw daqstant tas-saħħa. Nistudjaw tant u nkellmu tant nies ħalli nilħqu l-iskopijiet ta' moħħna. Kieku ja ħasra, naħlu mqar nofs din l-enerġija u nofs dan il-ħin ħalli nsiru aktar mitħla u nħobbu aktar lil min ħabna daqstant. Kieku it-bissima tiegħi u tiegħi tidher aktar ta' spiss fuq xuftejna. Eżis semmija, ejjew nifhmu sew din is-sentenza li ġejja. Min iħobb la jgħajja u lanqas jgħajji lil ħaddieħor u sabiħ tgħix ma' Alla ħaj. Dan hu s-sigritt ta' kollox. Alla kien l-ossiġnu ta' ħafna qabilna u dan l-istess Alla, il-waħdini li jħobbna immensament jista' jsir iva l-ossiġnu ta' ħajti u ħajtek ukoll. Induru lejħeż is-semmija ekku fil-bidu ta' din l-iskeda. Alla tagħna u Alla tas-sorpriżi divini tafux. X'mhux tas-sorpriżi? Min ċimiterju fost il-mejtin tisma' li minn hemm ħarġet l-aħbar tal-ħajja iċċelebrajnija bil-kbir il-ħadd li għadda, l-aħbar li dan Ġesu l-Ażistana qam. Kristu eżis semmija kien imqajjem mill-imwiet permezz tal-qawwa glorjuża tal-Missier. U jien u int li ntfinna miegħu fil-mewt permezz tal-mamudija se jkollna x-xorti li nqumu aħna wkoll. Però tajjeb li minn żmien għal żmien insaqsi lili nnifsi. Kemm qed nindifen ma' Kristu? Kemm għadni nħaddem dak li wett fil-mamudija? Kemm qed immuta dnub biex imbagħad nagħmel esperjenza vera tal-qawmin glorjuż tiegħu. Ma ninsewx, jekk aħna insiru tassew ħaġa miegħu f'mewt tiġbaħ lil tiegħu biss, nistgħu ninaqdu miegħu fil-qawmin tiegħu mill-qabar. Fil-ġimgħa l-kbira, il-ħażen għamel l-almu tiegħu. Jidher li mal-ewwel daqqatajn għamel rebħa fuq Alla li hu l-imħabba u l-verità. Imma mhux hekk ġara fil-fatt? Eżis semmija, ejjew inżommu f'moħħna li l-għajt mhux biss miraklu tal-imoddi iżda hu garanzija għall-futur. Wara l-ġimgħa l-kbira hemm sibt il-għajt kif rajna l-ġimgħa li għaddiet u x'veru. Kristu li mallem maħbub tagħna ikkonfermalna li il-ħażen qatt mhu ser jirbaħ. Il-ħażen jista' fil-futur ikollu xi rebħiet iżda il-battalja jitlifa żgur. Din il-lezzjoni kbira tal-għajt li rridu inżommu f'moħħna isimgħuha sew eżis semmija ma kienx Kristu tagħna li miet u tilef fuq is-salib, imma kienet il-mewt li mietet u tilfet. Allura għalik u għalija lejt, x'jgħidlek? Lejt jgħidlek dan li ġej. Li is-slaleb huma xi ħaġa ta' din id-dinja għalhekk kuraġġ, dawn jgħaddu. Jesù issina u għalilna fid-dinja dbatu jkollkom, imma tibżawx jien rbaħt id-dinja. Kristu u Alla u jgħix għal dejjem u aħna qatt ngħixu miegħu għal dejjem ukoll. Ma ninsewx li s-salib tal-injamu ma jistax idum, imma il-kuruna li Ġesu tagħna wieħed hija kuruna ta' glorja għal dejjem. Ġimgħa l-kbira eżis semmija damet biss ġurnata waħda, iżda lejt idum għal dejjem, m'għandux tmiem. Il-Missier kollu mħabba bat lill-ibnu Ġesu Kristu l-Ażistana biex ikun il-veru Mosè tagħna. L-għadu tagħna jfaqqa l-frosta u jwerwirna bil-mewt, il-koll nibżaw mill-mewt, mid-batija li toqtolna u tisirqilna l-ferħ,
Imma Kristu qatel il-mewt li il-arma tax-xitan u qam rebbieħ. U dawk li jemnu dawn huma ċerti li il-mewt m'għandix seta' toqtol iktar lil min jemmen tas-sew. Ir-rebħa ta' Kristu fuq il-qabar hija triq fil-baħar għalina. Fi Kristu u b'Kristu aħna nistgħu ngħaddu minn bejn iż-żewġ ħitan tal-inkwiet u tat-tbatija bla ma dawn jerquna iktar. Neħilsu aħna u jmut l-għadu tagħna. L-għajt eżis semmija iħabbar li il-ħaruf manswet u għomli huwa r-risposta dak kollu li joqtol lili u lilek. Fidi biex temmen li bniedem maqtul u mitluq f'ħoġor temmen li issa li biss jeleb il-vjolenza u l-ħażen għax hu jilqa' fuqu il-ħażen tal-umanità u ma jroddix lura bit-tbattija imma eżis semmija dan Ġesu jixroba fih u jagħti lura l-imħabba xi ġmiel. Eżis semmija m'għandniex għalfejn nistaġbu li Alla jixtieq jiltaqa' miegħi u miegħek f'xi mument fl-istorja tagħna li l-imħabba li għandu timbotta lil Kristu sabiex jiġi jiltaqa' magħna u din tkun esperjenza li ma ninsewha qatt. Ma teżistix fidi adulta tas-sew mingħajr laqa ħajja ma' Kristu mqajjem mill-mewt. Jista' jkollok ħafna tagħlim u tarif dwar Kristu, imma jilaqa' miegħu permezz tal-Ispirtu Santu li jkebbes dan it-tagħlim f'ħuġġieġa ta' mħabba li għandha s-seta li tibagħtek ix-xandar lil Kristu kull imkien ibda mill-ambjent normali tiegħek. Dan hu ta' li ġralhom it-tlet nisa li marru jfittxu lil Ġesu mejjed. Flok mejjed sabu ħaj. U din l-esperjenza redithom bħalma trijat lili u lilek jekk ngħaddu minn esperjenza fejn ikollna ngħidu mela kollu veru dak li ilna nisimgħu minn tfulitna? Mela veru li Kristu hu ħaj. Issa naf li hu veru mhux għax tallimt jew smajt imma xrajt, esperjenzajt. Dan hu l-għajt li tiskopri li Alla tassew jeżisti u li Kristu tassew u ħaj u qed jaħdem fl-istorja tiegħek anki jekk ħafna drabi ma narawhx u ma nifhmuhx. Il-qawmin glorjuż ta' Ġesu il-maħbub tagħna hija aħbar li tinteressa lilek u lili. Ġesu dakinhar tagħna polza ta' sikurtà li aħna wkoll qed inqumu. Nafu li bil-flus tinxurja ħafna ħwejjeġ ta' din id-dinja, imma bil-fidi fi Kristu mqajjem mill-mewt ninxurjaw isimgħuha sew. Ninxurjaw l-eternità tagħna. Aħna l-ħbieb ta' dan Ġesu li mallem tagħna. Aħna inxurjati biex nirxuxtaw miegħu u ngħixu miegħu għal dejjem fl-eternità. Teżisti ikona ta' li fiha xbija fejn Ġesu jidher milwi fuq raġel xieħ qiegħed jipprova jqajmu. Wa xbija ta' Ġesu milwi fuq Adam, fuq l-umanità. Adam jirrappreżenta l-umanità u allura lili u lilek. U dan Ġesu jipprova jqajjimna. Alla għadu eżis semmija jiltewa sal-lum fuq din l-għaġna qadima tat-tajn li tirrappreżenta lili u lilek biex jonfħilha ġew wiċċa nifs il-ħajja vera. Alla tagħna tassew u Alla tal-ħajjin u mhux tal-mejtin. Ġesu huwa ġentilmen ta' mhux xi impostur. L-interess tiegħu huwa li jallimna il-verità. Hekk se jagħmel tul din l-iskeda. L-għandu xirbaħ u lanqas jitlef, aħna r-rebbieħa u ħadd aktar.
Dan Ġesu li qed isejħilna ħbieb dejjem żamm kelmtu. Żamm kelmtu mal-appuntament tas-salib meta miet għalik u għalija. Żammu wkoll l-appuntament mal-qawmien fil-mewt. Ġesu li mallem tagħna kien jaf iżomm il-kalċi tal-mor fil-Ġetsemani. Kien jaf ukoll iżomm it-tazza tax-xampanja fil-ġnien tal-qawmien. Eżis semmja, Ġesu jaf idoq iċ-ċuqlajda tal-ġimgħa l-kbira iva. Imma jaf idoq il-mota solenni tal-għajt il-kbir Marel. Eżis semmja, Ġesu tul din l-iskeda jixtieq jallimna wkoll li jien u int bħala nsara veri irridu nkunu xhud ta' dan Kristu imqajjem mill-mewt. Il-fidi tiegħi u tiegħek mhix regala lina biss, imma biex naqsmuha mal-oħrajn. Jien u int ma nistgħux ngħixu għal rasna. Il-fidi bħal fwieħa tafux. Ma xommiex int waħdek, imma dak ta' ġembek u l-kol xomma, sew jekk tkun fil-karozza tal-linja u anke jekk tkun ħdej xi trak tixtri l-ħaxix. In-nisrani, jien u int ġejna affdati b'missjoni importanti. Ġesu imqajjem mill-mewt għal din is-sentenza verament importanti. Għalhekk kara, llum attenti, għax qed jgħidha lili u lilek. Ibżaw xejn. Morru waslu l-aħbar lil-Ħuti. L-aqwa billboard biex nagħtu l-aħbar ta' Ġesu. Tafu x'inhi l-aqwa billboard? Hija ħajjitna. Ħajjitna eżis semmija b'Ġesu fiċ-ċentru tagħha. Ejjekku nifqu ftit għal pawsa mużikali fej fiha ser nerġgħu nġeddu il-ferħ tal-qawmien ta' dan Kristu tagħna ħaj fostna, ħaj għal dejjem, iva, alive, alive, sejrin inkantaw. Alive, mhux għal ftit ta' żmien, le, imma alive, ħaj forevermore, għal dejjem. Nisimgħuha. Alive, alive. Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. My Jesus is alive, alive forevermore. Alive, alive, alive forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. My Jesus is alive. Sing hallelujah. Sing hallelujah, my Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah, my Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah, my Jesus is alive forevermore. Sing hallelujah, sing hallelujah. Ftit enfasi fuq l-importanza li nsiru mitħla tal-Iskrittura.
Ma nibżawx naqbduha f'idejna u nqalbu l-paġni tagħha. Kemm insibu siltiet sbieħ fil-Bibbja qari li jitkellem waħdu fuq l-għoża, it-tenerezza, l-imħabba li l-mulej għandu għalina. Importanti li nikkonċentraw fuq il-fatt li l-kelma dejjem għalina personali. Din kelma għalija, kelma għalik. Alla qed jitkellem miegħi u qed jitkellem miegħek waqt li tkun imxandra l-kelma. Nisrani u għal-bniedem li fih għandu tensjoni ġejja milaġġ li jisma' l-kelma ta' dak li ħalqu u li għandu fidejh il-vera ħajja. B'dan il-mod hemm bżonn urġenti semmija li konna widnejn miftuħa biex il-kelma tidħol fil-profond tal-qalb fejn hemm bżonn isir il-miraklu tal-fejqan. Fejqan iktar minn dak fiżiku, fejqan spiritwali. Naħseb issa drajtu li dawn il-programmi ikunu dejjem ibbażati fuq l-iskrittura. Għax il-qofol tal-kelma fl-iskrittura semmija huwa storja ta' mħabba li Alla għandu lejn il-bniedem u allura lejk u lejja. L-iskrittura ma naqrawx l-opinjoni ta' bniedem, imma nisimgħu il-vuċi tAlla għalina illum. Li tajt l-iskrittura u li jgħid Alla huma l-istess ħaġa. Il-mulej Ġesu stess kien iqis l-iskrittura bħala l-kelma żgura, awtentika u awtorevoli tAlla Papà. Għal insara veri, disċipli ta' Kristu għandu jkollna semmija l-istess attitudni ta' rispett lejn il-Bibbja mqazza biex nitalmu minna u nimxu fid-dawl tagħha. Fi kliem ieħor biex nitalmu minn Alla u ngħixu skont ir-rieda tiegħu. Għalhekk semmija nixtieq li f'din l-iskeda li bil-għajnuna tAlla qegħdin nibdew nerġa' nagħmel enfasi dwar dan il-mod speċjali kif Alla jkellimna, mod li jisboq lill-oħrajn kollha. Iva dan hu meta aħna bil-fidi u b'qalb imħeġġa naqraw il-kotba mqazza, Testament il-qadim u t-Testament il-ġdid. Issa forsi jkun hemm min jgħidli, Sister jien jaħasra laqqas bissa din inara. Jien lanqas niflaħ nolli rasi minn fuq l-imħadda. Tkom raġun, però ma jimpurtax. Iprova, għamel attenzjoni kemm tista' Radio Marija qed jipprovdilek diversi programmi fejn tinqara u tiġi spjegata il-kelma tAlla. Ara Alla x'jrid jgħidlek permezz ta' dik il-kelma li qed jipprovdilek f'dak il-jum. Iva semmija, ejjew nifmu li qabel kollox il-kelma, din il-kelma li saret bniedem, li hu Ġesu Kristu li ġi jgħix fostna l-bnedmin iva ġi fid-dinja tagħna u li bil-ħlewa kollha tennilna insejħilkom ħbieb dan li mgħallem illum preżenti fostna issa stess nafu ġveru li l-messaġġ u lan tiegħu għal xi ġi fostna jaslunna biss l-Evanġelu. Dawn il-lezzju divina li aħna ser namlu xi grazzja kbira hekk tkun meta jien u int nirċievu mingħand il-mulej l-imħabba għall-Bibbja, għall-kelma tAlla miktuba. Il-Bibbja semmija hija l-essenza tar-rivelazzjoni, tal-wirja li Alla nnifsu għamel lill-bniedem biex meta dan isir jafu mbagħad ikun jista' verament iħobbu. Għax kif se tħobb int lil min ma taf xejn? Kif se tħobb lil dan Kristu jekk ma tafx verament x'għamel sewwa lik? U għalhekk l-ħtieġa li taqra l-Bibbja kuljum. Tifliha baċċ u b'urġenza tfittex il-ħajja vera fiha. Dan hu mod qawwi ta' kif issir taf tassew minnu dak li qed jgħidlek ħabib, ħabiba tiegħi.
u biex iżżomm ruħek f'kuntatt ma' dak li tħobb, ma' dak li jħobbok, ngħidlek li m'hemmx mezz aqwa mill-qari u l-istudju tal-kelma ta' Alla biex iżżomm lilek innifsek igranfat miegħu. Għax hekk ma tigranfax ma' dan Ġesu li mallem tagħna, inti se titlef il-prova tal-ħajja, Ngħidek li anki jekk qed tagħmel suċċess minn dak kollu li jmissu jdejk, insa tasal f'punt meta tinduna li investejt fil-fruwa u fil-vojt u dan ikun mument terribli għalik. Għat jiġu momenti eżis semmija meta aħna nħossuna zero quddiem il-ħajja meta din iddaħħalna fi kriżijiet suwed. Inutli għatuk il-pariri, inti tħossok dajjef u waħdek. Min rebaħ taf għax rebaħ. Mhux għax kien b'saħħtu eżis semmija, iżda għax igranfa mal-mulej. Jien ngħidlek li jekk inti tigranfa mal-kelma tal-Alla miktuba tożza tagħmilha s-sieħba tiegħek, inse tikber fil-fidi, fidi vera u nisranija u xejn u ħadd allura ma jċaqilqek. Ekku, jitolbu lil mulejtina din l-imħabba kbira li naqdu miegħu f'talb mimli fidi li ma jaqtax. Dan Ġesu Kristu l-maħbub tagħna preżenti fostna llum u l-uniku personaġġ eżissemmija li jista' jenna niskopru li setana u qaddisa tiegħu tħaddanna miegħu anki fost leqqel problemi li kultant toffrilna il-ħajja. Issa eżis semmija wasal il-moment li niftħu l-linja tat-telefon nitlobkom iżommu ma' suġġett, nitlobkom hekk taqsmu magħna xi kelma jew frażi milli waslitilna Sister Teresa li laqtitek jew inkella tixtiequ taqsmu magħna xi esperjenza li għaddejtu minnha jew anke xi vers mill-Bibja li ikompli fuq dan li qegħdin ngħidu. Infakkarkom fin-numru tat-telefon ħaniftaħ il-linja li huwa 2-1-453-106-21453-106. Infakkarkom li tistgħu anke tagħmlu kuntatt magħna permezz tal-messaġġi tal-SMS fuq 791023 Mela il-linja huma miftuħa. Gider li għanna l-ewwel telefonata. Hello Radio Marija. Hello. Nilqawk magħna. Nselmilkom. Nselmulek. Ngħidlek, jiena minn l-smajt ġifieri. Dan huwa żmien ta' awmin. U nispera illi ma jkunx sempliċement inkomplu bil-ħajja tagħna issu ma ġara xejn. Għax aħna nies illi jekk nemnu, verament nemnu. Il-mewt issa għalina, suppost spiċċat. Kulħadd irid imut, veru. Imma il-mewt kif konna nibżaw minna qabel, wara li Ġesu mietu qam. Il-mewt għandha tifsir oħra issa. Għax mhux jispiċċa kollox. U ma nafux ħajjiġri. Ġesu urina eżatt x'ħajjiġri wara li mmutu. Li hu lestinna post anke meta tela s-sema qabel ma tela għalinna jien sammur. Inħejjilkom post u meta jkun lest sa niġi għalikom biex fejn kun jien tkunu intom. Ara xi ġmiel qed jgħidilna li ħajmur ħejjilna post u sa jiġi jew għalina.
Jiena li tbaqbaqni ngħid il-verità u kuljum di ċerta ta' isa xippurtani. Nibqgħu ngħixu bil-ħajja tagħna isu qatt mu ħajjiġi għada. Isu qatt musan forsi orrajt jiena kbirt issa naqra u nirringrazzja l-Alla li kbirt. Għax id-dinja kif in illum li l-ħażin ġi kollu tajjeb u t-tajjeb ġi ħażin ma toġobni xejn. Ngħid il-verità. Nikkonkludu ftit, Sinjura, please. Li rrid ngħid huwa li sjed li nkwetawni huma n-nies li jemnu. Għax in-nies li jemnu jien nippretendi li la inti temmen, inti tgħix il-ħajja tal-Evanġel. Dik biss irrid ngħid għax ma ċinkompli, naħseb illi ftemt x'irrid ngħid. Iva, fimdik, Senjura, nixtieq nirringrazzjak ekku ta' din it-telefonata tiegħek li qsamt Thank you ta'kom, Thank you. All righty. Thank you. Però ekku inħallu anka il-dawn li qed naħsbu li mhumiex jgħixu l-ħajja u hekk nippruvaw ngħixu hekk fl-aqwa tagħha l-ħajja tagħna u bl-eżempju kif għadna l-aqwa billboard hija ix-xhieda tagħna u ġveru. Nafu li Alla f'dan li għadna f'dan iż-żmien nixtieq ngħid punt ma nixtieqx ninsih dan hekk jiena li dan li kollu li għaddejna minnu il-rassenjazzjoni ta' Ġesu li ma xtaqx laqas u ibati imma rrid jagħmlu biex jirbaħ lili u lilek. Irridu li f'dan iż-żmien li għaddejna inġorruh magħna tul is-snin mhux biss fi żmien ir-Randan u fi żmien l-Avvent li nkunu rikonoxxenti, pereżempju jien ħadd eżempju tiegħi meta kont ħafna iżgħar, mhux issa, kont jasal żmien ir-Randan u jiena erħini ngħid il-Marija kemm kienu kattivi. Ara daqsxejn jgħidu li xewka daħlet mir-ras u baqgħet dieħla fis-saqaf ta' ħalqu, imma le Ġesu ma jridniex li nitħassru lilu. Ġesu jridna li nindunaw x'għamel għalina li anka rebaħ il-mewt għalina u li aħna npoġġu bil-qiegħda x'imkien ftit kull jum iktbuha VIP, very important person, u jien immur hemm u nkun biss rikonoxxenti. Nkun biss rikonoxxenti ta' dak li jagħmel għalija. Meta jien nindieħes miegħu u nigranfa miegħu kif semmejna, jiena tant nintelab dik l-imħabba li kif għadna il-fwieħ għadna jxomma ta' madwari u xi, ma nħallix dak kollu għalija. Ma noqgħodx pereżempju ngħidu għax dawn mhux jgħixu l-ħajja u dawka alla volja nsara le, jiena biss inkun moħħni fih u x'ġid nista' nagħmel għal ta' madwari. Sister għandna aktar telefonati u l-ħin qed jafa. Bella ħalli nisimgħu it-telefonata. Jiena nkompli anke ma' li qed tgħid inti, speċi jiena tukas x'qed nagħmlu aħna u l-ħadd ieħor nħalluh f'idejn Alla biex jiġġudika u ġveja. Għandna żewġ telefonati nżommu verament fil-qosor jekk jista' jkun. Hello Radio Marija. Hello Romina u sister jiena Connie. Hello Connie. Jiena sentenza waħda short and sweet. Jiena tajna ħafna sentenza meta Ġesu qalilna ħallu tfal iżgħar jiġu għandi għax tagħhom u tagħmlu bħalhom hija s-saltna tas-sema. Allura jiena nħobb nitlob il-Ġesu jagħtina qalb li tkun childlike għax mhux childlike, għax bl-Ingliż għandna childlike u childish. Li nkunu childlike u nkunu bħal tfal li jgħixu minn ħafna problemi se jiġri għada u mhux għadu nħallu fidej. Grazzi ħafna u proset tal-programm. Grazzi lilek li ħadsem fil-programm. U Maromina, u meta ngħidu ngħixu bħal tfal tfisser ħaġa waħda ta' li nmur ninxteħed bħal tarbija f'ħoġor omma. Għandi x'għandi, għaddejja minn xiex għaddejja. Naf li hemm personaġġ li jaf bija, jaf minn xiex għaddejja u dik isserraħni ħafna. Eżatt, l-aħħar telefonata u nagħlqu bil-mod. Hello Radio Marija. Hello Radio Marija. Yes, qed tismani? Yes, lilek tista' titkellem. Programm u proset u jinħobb nisimgħu ħafna u segwi Radio Marija kif qed tgħid is-sister. Grazzi. U bit-talim. Konna naqra l-bibi ma għandix niflaħ ġifieri għajni jew hekk anke konna naqra fil-Knisja. Ħanajdlek, però ħanajd il-kelma ħanserraħ ruħi u dan. Ilu smajt fuq it-television, għajt li mhix biċċa tiegħi. Kontra naqra l-Bibja, però m'hemm bżonn qrar, la tqarbi u laqas qudies. Ħanserraħ li rasi sister, għax ħassejta tiskandalizzani ruħi. Jiena tidher li mhux ġifieri
kattolika li tmexxi magħna. Eżatt, eżatt. Lek ma nafx hekk qed nisbarja imma kemm nistrieħ biss. Mela, Right. ħat wieġbek ta' grazzi ħafna. Vera il- ma ġobniex, jibtaru ħafna bil-programmi, anke min jisimaw, għax l-aħjar wieħed, u Ħassaqsik xi ħaġa sister ta'? Le, nixtieq nifhem sew il-punt tagħha x'inhu jinkwita, x'inhi sewwa. Gwidani għalet, insomma, jidru li kontra r-reġjon tagħna. Tara, aqraw il-Bibja, l-għandek bżont l-għandek bżont titqalben, Ja reliġjon oħra, eżatt. allura dana kontra, u. Le. Vera? Erezija. Ekku, erezija vera. Ma fuq radio, please. Grazzi. Dal-għodu konvenzjoni qed nisma' il-Fader Antwan li spjega tant ferm il-kelma talla li semma dal-għodu wkoll ġvera bħalma aħna jiena sammur dal-waqt isir il-ħin ħammur nara xemma l-ikel għal dan il-fiżiku tiegħi kemm għandi bżonn l-ikel tar-ruħ. Kemm għandi bżonn li jiena nitqarben iva u nisma' l-kelma, għandi bżonn, ma nistax, anki kif nagħmlu aħna, pereżempju nhar ta' Ħadd, jiena qatt ma rajt il xi ħadd jgħid, ara ħalli nikol nhar it-tnejn ta' ġimgħa biex jiena ma noqgħodx naħli l-ħin imur impoġġi fuq il-mejda le ma nagħmluwiex. U anki l-ikel tar-ruħ. Ftit il-mulej ikelmek b'dik il-kelma ta' kuljum. Għalek jiena naħseb Romina il-ħin qed isirilna u ġveru. Ekku sister dina kienet l-ħar telefonata, messaġġi daħlu ħafna rigward talb, pero daw kan iġbrom kollha hekk u anka nofrom anka għal waqt il-ħin ta' Rużarju issawar dan il-programm. Qabel ma ngħaddu għat-talba, sister, tixtieq tikkonkludi b'xi ħaġa. Forsi jiena nixtieq infakkarhom li dan il-programm jiġi mtenni s-sibt fil-5:30 ta' filgħodu. Le, kull ma rridu nagħmlu ninġabru biex Romina twaslinna talba verament sabiħa li tingħad fit-tmiem ekku ta' kull lezzjo divina. Talba fit-tmiem il-lezzjo divina. Inrodlok ħarm mulej Ġesu tal-kelma tiegħek li mhux biss tajta lid-dixxipli 2000 sena ilu, imma li llum ukoll tajta anke lili. Għatini l-ispirtu qaddis tiegħek sabiex bil-qawwa tiegħu ngħix kuljum fid-dawl tagħha u sabiex b'imħabba inwassalha lill-oħrajn. Dan itolbulek bl-interċessjoni ta' ommok u ommi Marija li kienet l-ewwel waħda li laqata f'qalba u f'ħajjita għal glorja tal-Missier li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu. Amen. Jiena Sister Teresa ekku flimkien ma' Romina nsellmulkom taw nirringrazzjawkom li kontu magħna għal dan il-programm. Il-paċi magħkom. Jew fi skit ta' smewit, mule